madwar 130 magna antika miġbura f'kollezzjoni privata li John Healy għandu qrib id-dar tiegħu f'Ħalluqa wara li restawrom personalment. Magni li John, ex ħaddim tat-tarzna u li mbagħad kien jaħdem għal rasu fl-inġinerija, iżommhom bożza daqs li kieku mat-tfal tiegħu. Il-magni kollha kienu jintużaw f'Malta, ħafna minnhom abbord ajruplani, vapuri jew bastimenti. L-aktar waħda antika tmur lura l-1896 li oriġinarjament kienet tintuża fiż-żurrieq biex titħan il-qamħ. Spjega magħna li bħala hawn biss 5 tal-istess ditta madwar id-dinja f'modelli simili. John spjega li oriġinarjament dawn il-magni kienu jaħdmu bil-fwar jew bil-petrolju għax dak iż-żmien il-petrol u d-diesel lanqas biss kienu għadhom jeżistu. Numru ta' magni oħrajn huma tal-bidu tas-seklu 20 hekk kif grazzi għal restawr li jagħmel volontarjament jerġgħu jieħdu l-ħajja mill-ġdid u llum reġgħu jaħdmu bħal dak iż-żmien. Fil-maħżen żgħir tiegħu John jagħmel ix-xogħol kollu li jkun hemm bżonn wara li jsib xi fdalijiet meħtieġa minn scrapyard jew f'xi magni antiki oħra. Iżda ma' din il-ħidma ura wkoll li jiġbor l-istorja ta' kull magna. Jien mhux inġemma l-magni ħalmetlek għan-numru biex nieħu pjaċir ngħid isma' għandi 130 magna. Jiena dawk kull waħda kienet tagħmel xi ħaġa huma parti mill-wilt industrijali Malti. U jiena qed nipprova nsalvah waħdi. Madankollu John jesprimi l-inkwiet tiegħu tas-se jiġri minn dawn il-magni u oħrajn li jeżistu f'kollezzjonijiet privati la darba u jew is-sidin l-oħra ma jibqgħux magħna. Dwar dan u appella biex f'pajjiżna jittella Mużew Nazzjonali li jagħti den lill-inġinerija użata dawk iż-żminijiet. U da affarijiet li ħajintilfu. Mbagħad wara nqogħdu niħbu x'kenna u ma kenniex u tlifnieh. Hekk ma jsir xi ħaġa issa l-immedjat da kollu ħajintilef. B'emozzjoni u mħabba lejn dan ix-xogħol u jtenni li f'każ li jkun hemm mużew din l-istorja tal-industrija Maltija tibqa' ħajja għal dejjem u titgawda mill-poplu. Fost ħidmiet oħrajn, John Healy qed jibni wkoll kopja preċiża tal-ewwel karozza li Henry Ford kien lesta fl-ewwel snin tas-seklu 20. Din il-kopja preċiża qed issir skont id-daqsijiet użati minn Ford u t-tim tiegħu aktar minn 100 sena ilu, biċċiet maħluqa propju skont id-daqs oriġinali.